L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA din is-sena qiegħda tfakkar il-125 sena mit-twaqqif tagħha. It-twaqqif tal-klabs tal-futbol Malti ħabat mal-bidu tas-servizzi Ingliżi f'Malta li introduċew il-logħba tal-futbol. Minn hemm nibtet il-passjoni għall-futbol. Fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju tnidiet il-kampanja Stronger as One, video mużikali li jiċċelebra l-valuri simili li jaqdu l-mużika mal-isports, valuri bħad disċiplina, rispett, dedikazzjoni, teamwork, fair play u kollaborazzjoni. Il-video mużikali jippreżenta interpretazzjoni orkestrali tal-Hall of Fame and the Script, direzzjoni mużikali taħt il-bakketta ta' Surmast Matthew Buġeja, li huwa akkumpanjat mill-kant tal-artisti Franklin Kalleja u kapitlu 13. Magħhom jingħaqdu 30 mużiċist mill-Mużea Orkestra u sorpriża għal dawk li verament iħobbu l-futbol Malti. Tim kompost minn futballers tal-imodi li kienu jiffurmaw parti mit-tim nazzjonali Malti b'interpretazzjoni stupenda mill-Ground Nazzjonali tal-Futbol f'Taqali. Għal-wirja intlibsu kits ispirati minn dawk mill-busa oriġinarjament mit-tim nazzjonali Malti fl-1957. U fija kien ħoloq kunċett fejn ingħaqdet orkestra sinfonika ta' 30 ruħ ma fost l-aqwa plejers li kellna Malti matul iż-żmien u ġew mistiedna biex jiċċelebraw biex jipparteċipaw f'dan il-filmat diversi plejers kemm mit-timijiet nazzjonali Maltin tal-irġiel u kemm tan-nisa. U għaldaqstant fuq fl-Istadium Nazzjonali ta' Qali kien hemm orkestra u kien hemm iż-żewġ timijiet nazzjonali ta' Malta. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Bjorn Fastallo għal kollaborazzjoni waqt dan l-anniversarju importanti tibni pont bejn il-kreattività mużikali tal-orkestra ma' talent sportiv, b'ċelebrazzjoni dedikata għal dak li huwa awtentiku Malti u rispett lejn il-kultura u l-identità nazzjonali.